Il-Grupp Parlamentari Laburista jemmen li meta jkunu qed jitħejjew proposti u pjanijiet ta' żvilupp, l-użu ta' art barra ż-żoni tal-iżvilupp magħrufa bħala ODZ għandu jkun dejjem l-aħħar alternattiva. U dan isir jekk ma jkunx hemm soluzzjonijiet oħra, bil-preferenza tibqa' li l-ewwel dejjem għandu jkun ikkunsidrat bini li jista' jkun riabilitat. Din it-tweġiba ngħatat f'isem il-grupp mill-WIP, it-tabib Gottfried Farrugia lil Front Ħarsien ODZ li talbu l-opinjoni ta' membri parlamentari dwar is-suġġett. Il-front li qed jipproponi li l-investiment tal-American University of Malta jsir fiż-żonqor laqa dan l-impenn, għalkemm il-membri tal-front żiedu li m'għandu jkun hemm ebda bini f'ODZ. Il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista qal li huwa kontra l-iżvilupp ta' università fiż-żonqor, dikjarazzjoni li għamlitha wkoll id-deputat Marlin Farrugia. Intant il-front qal ukoll li fil-ġejjien se jkun qed jitlob opinjoni dwar żviluppi oħra f'żoni ODZ u fakkar kif nhar is-Sibt se jkun qed jorganizza mixja ta' protesta fil-Belt Valletta.